Huma dawk il-ftit ċittadini li ma jikkuntenthom xejn u li dejjem iridu jsibu xi maqdru f'kull ma jagħmel Gvern Laburista li kundannaw l-iskema ta' vouchers tal-Gvern bħala parti mill-pjan ta' reġenerazzjoni ekonomika minħabba l-imxija. Għal dan l-editorjal tal-Independent li rapporta bi prominenza kif kienu biss il-kritiċi tas-soltu li raw l-iskema tal-vouchers ta' €100 bħala mossa populista intiża biss biex tirbaħ il-voti. Żied jinnota li xi wħud tant ridu jmaqdru l-idea li fuq il-midja soċjali ddikjaraw li m'għandhomx bżonn il-vouchers tal-Gvern u li se jagħtuhom lil min hu fil-bżonn. Iżda l-editorjal jirrimarka li l-inizjattiva ġiet milquha bil-kbir mhux biss minn nies imma anki minn negozjanti li mill-ewwel irrealizzaw li se tħalli impatt pożittiv fuq l-ekonomija. L-iskema tal-vouchers għandha żewġ għanijiet, wieħed li tagħti l-assistenza finanzjarja fi żmien meta ħafna raw tnaqqis fil-paga u t-tieni li sservi ta' xpruna l-ekonomija li bdiet terġa' tqum fuq saqajja bil-mod wara l-għeluq tal-ajruport, ir-ristoranti u l-ħwienet fost l-oħrajn. Iċ-ċifri li nataw il-ġimgħa l-oħra urew l-effett pożittiv tal-iskema sa issa, speċjalment għax dawk li jużaw il-vouchers nefqu ferm iżjed minn butom. L-editorjal tal-Independent jgħid li dawn il-flus kienu injezzjoni kruċjali għall-intraprendituri li esperjenzaw staġnar bla preċedent minħabba l-miżuri li ttieħdu biex tiġi kontrollata l-imxija f'pajjiżna. L-editorjal temm jgħid li hija xi ħaġa tajba li l-Gvern iddeċida li jestendi d-data ta' validità tal-iskema minn Settembru għall-aħħar ta' Ottubru. Hekk kif dan jagħti aktar żmien lill-konsumaturi biex jużaw il-vouchers li rċevew minflok jintremew.